L-eks Prim Ministru Joseph Muscat ġimsejjaħ biex jidher quddiem il-bord li qiegħed imexxi l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u jrid jidher quddiem il-bord nhar il-ġimgħa. Is-segretarja tal-bord qalet lil marixxalli tal-qorti ta' ċitazzjoni l-missier Joseph Muscat u mhux lilu dan peress li fir-residenza tiegħu kien hemm preżenti missieru. Sissa l-bord għadu ma nata l-ebda konferma li Muscat se jattendi. Sa dan it-tant kif il-bord reġa' iltaqa' deru ċ-ċermen u segretarju tal-Kummissjoni Permanenti għal kontra l-korruzzjoni iżda qalu li huma preklużi mill-liġi milli jiġdu. Is-segretarju Xavier Attard li ilu segretarju tal-Kummissjoni minn Mejju ta' din is-sena qal il-bord li sa tmiem l-2019 il-Kummissjoni Permanenti kellha 10 każijiet pendenti. L-imħallef Lawrence Quantano li huwa l-President tal-Kummissjoni ikkwota l-liġi li l-membri huma preklużi milli jiġdu u kull ksur jista' ikollu reperkussjonijiet kriminali. L-avukat tal-familja ta' Daphne Caruana Galizia, Teresa Comodini Kakija, staqsiet jekk ir-rapporti tal-Kummissjoni kienux ippubblikati b'xi mod imma żewġ rappreżentanti ma kienux jafu. Qalet li skont il-liġi li tirregola l-Kummissjoni kull rapport jingħata lill-Ministru tal-Ġustizzja jekk tinstab korruzzjoni, ir-rapport għandu jintbagħat ukoll l-Avukat Ġenerali. Is-seduta ġiet aġġornata wara li l-bord talab biex il-Ministru għall-Ġustizzja Dwar Żamit Lewis jiġi msejjaħ biex iwieġeb dwar ix-xogħol tal-Kummissjoni Permanenti u r-rapporti li rċieva. Nhar it-tnejn il-bord se jisma' l-kap eżekuttiv tal-IIP Jonathan Cardona u l-editur tat-Times of Malta Herman Grech. Nhar l-erba' segretarju parlamentari Rosien Kutajjar u Edward Żamit Lewis u nhar il-ġimgħa l-Awditur Ġenerali Charles De Guara.